Xahar qabel ma jkun elett mexxej ġdid tal-Partit Laburista matul il-maratona ġbir ta' fondi, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hu kuntent bid-deċiżjonijiet li ħa fl-aħħar 11-il sena. Jien naħseb self-praise is no praise, ġifieri ma naħsibx li għandi noqgħod ngħid jien x'kienu l-iktar deċiżjonijiet importanti jew diffiċli. Din id-dikjarazzjoni ta' Muscat fuq l-istazzjon Laburista tfakkar lil ħafna fuħut mid-deċiżjonijiet kontroversjali tiegħu. L-ewwel nett l-għażla ta' Keith Schembri bħala Chief of Staff tiegħu u li baqa' sal-aħħar jgħid li kien ta' asset għalih. Muscat kien l-istess li approva deċiżjonijiet bħal beħ ta' 3 sptarijiet pubbliċi lil Vitals Global Healthcare li jbieħ iċ-ċittadinanza lil barranin li ma nafu xejn dwarhom, li jala għajnejh quddiem diversi skandli ta' ministri tiegħu fosthom tad-deputat mexxej Chris Cardona u żjara tiegħu f'Acapulco, kif ukoll li Muscat, il-Prim Ministru, waqqa kawża ta' miljuni ta' euro kontra Muscat, il-mexxej Laburista fil-każ tal-Australia Hall. Deċiżjonijiet oħra li Muscat jidher li se jibqa' kuntent bihom jinkludu l-ftehim jinten mal-iżviluppaturi Ġordaniżi fil-Kottonera li jala għajnejh u birek il-ftuħ tal-kumpaniji E-Grand, Hernville u Tilgate fil-Panama li kellhom jirċievu 5,000 euro kull jum kull waħda minn 17 Black miftuħa minn Jorgen Fenech fil-Panama ukoll. Minnaħa tagħha issa li żewġa se jispiċċa mix-xena politika, Michelle Muscat fetħet il-kanuni kontra l-medja indipendenti li skonti dejjem attakkat lill-Partit Laburista. Il-medja ma tenx, aħna dejjem kellna l-medja kontra tagħna. Il-medja li tipprova ddawwar kollox kif jaqblilha ma jimpurtax. Hija ftaħret li żewġa għalaq lill-Partit Laburista u fetaħ moviment fil-waqt li skonti ir-riċetta ta' Joseph Muscat għandha tintiret mill-mexxejja futuri tal-Labor. Joseph ħoloq moviment, ma tibqax ir-riċetta ta' Joseph Muscat, imma tibqa' tal-Partit Laburista ikun min ikun il-kap. Michelle Muscat qalet li hi u żewġa jinsabu sereni. Jiena gburija u nieħu pjaċir aħna sereni u vera u min jgħid jgħid Are you serene? I am serene. U minkejja d-del politiku li għandu jsegwih Muscat xorta qal li jrid jagħti l-pariri lil Robert Abela u lil Chris Fern.